36 recoveries u allura it-total ta' recoveries issa huwa ta' 3,142 u t-total ta' każijiet attivi huwa ta' 1,095 cases. Kellna wkoll dal-aħħar ġimgħa kellna 4 imwiet u allura t-total ta' mwiet li kellna sa issa huwa ta' 45. Jekk inħarsu lejn x'għandna fl-isptarijiet tagħna, propju fl-ITU għandna 6 persuni, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 12 persuna, f'Mater Dei komplement tal-wards attrezzati għal COVID għandna 14 il-persuna, f'Boffa għandna wkoll 14 il-persuna, St. Thomas għandna 19 il-persuna, Karen Grek wieħed, Mount Carmel wieħed u Gozo General Hospital għandna pazjent ieħor. Dawn huma l-każijiet li jkollna hemmhekk li jkunu attivi. Qegħdin naraw it-total ta' każijiet sa issa baqa' tila il fuq bħalma qegħdin naraw propju f'din il-graf li għandna u jekk aħna nħarsu wkoll lejn x'kien qed jiġri mill-bidunet anka propju mill-Lulju law dan propju second wave li għandna rajna li kellna peak waħda propju f'Awwissu mbagħad terġa' kellna peak oħra f'Settembru issa għandna il-peak li qegħdin nitilgħu wkoll il fuq bin-numru ta' każijiet. U jekk inħarsu lejn il-moving average, rajna li f'dan l-aħħar ġimgħa kellna żieda qawwija wkoll fin-numru ta' każijiet li propju issa is-7-day moving average qiegħed joqrob ukoll lejn il-100 każ. Inħarsu x'qed jiġri nħarsu lejn sitwazzjoni li kellna li kienet inkwetanti ħafna wkoll fid-djar tal-anzjani, rajna li hemmhekk aħna rnexxinna nikkontrollawhom fejn propju bħalma qegħdin taraw kellna dar fejn kien hemm numru sostanzjali ta' każijiet, però mbagħad permezz ta' azzjoni immedjata propju anka infection control measures, it-testjar tal-istaff u anka it-testjar dawk in-nies kollha li qegħdin residenti f'dawn id-djar u anke iżolazzjoni u kwarantina tan-nies, hemmhekk irnexxielna nikkontrollaw is-sitwazzjoni fejn ma kellniex iktar każijiet. U anke aħna qegħdin nieħdu flimkien mal-Ministeru responsabbli għall-anzjani dawk il-miżuri biex aħna naraw li djar oħra li propju wkoll ikunu f'riskju li jista' jiġri l-istess, allura jkun qed isirilhom assessment u anke taħriġ intensiv biex ma terġax tiġri din is-sitwazzjoni li ġrat f'din id-dar. U propju għalhekk huwa importanti ħafna li anke jibqa' jsir lit-testjar barra l-infection control measures fid-djar kollha l-oħra kemm tar-residenti kif ukoll tal-istaff ħalli jekk ikun hemm xi każ ikun jista' jinqabad propju mill-ewwel. Li għadna għaddejjin propju fid-djar li kellna hemmhekk waqfu l-każijiet, però fħasser fakkarkom li kellna ġa ward minnhom fejn kellna 17 il-każ, però l-aħħar kellna wkoll resident wieħed ġa ward oħra u żewġ residenti oħra ġa ward oħra, però dawn mill-ewwel ġew iżolati u l-kumplament ma kellniex iktar testijiet pożittivi fir-residenti. Jekk inħarsu x'qed jiġri fil-clusters, jiġri dawk il-każijiet fejn ikunu relatati propju ma' xulxin, aħna qegħdin naraw li l-ikbar problema li qegħdin naraw huma nerġgħu nibqgħu għaddejjin f'dawn il-family clusters fejn propju fl-aħħar ġimgħa mill-ammont sostanzjali ta' każijiet li kellna 165 cases li propju kienu qegħdin jittieħdu minn ġal-familji stess. U hekk nixtieq niġbed naqra l-attenzjoni li meta aħna jkollna każ li huwa pożittiv, kif aħna nċemplulkom mill-ewwel ngħidulkom li dan huwa każ pożittiv, importanti ħafna li dik il-persuna mill-ewwel imur f'iżolazzjoni. U anke l-kumplament tal-familja tiegħu li kienu miegħu dawk importanti li wkoll joqogħdu f'kwarantina. Però rridu noqogħdu attenti wkoll waqt li qegħdin kollha flimkien li jittieħdu l-prewkazzjonijiet. Ħafna jgħidulna jien mhux diġà kont espost għal persuna li kien pożittiv sakemm ħareġ ir-riżultat. Veru, però nafu li dan il-virus l-espożizzjoni tiegħu hija kumulattiva. Ġifieri inti ħatibqa' tesponi ruħek għal dan il-virus għandek ħafna iktar ċans li inti tista' timrad. U allura la darba persuna familja jkun pożittiv, hemmhekk il-kumplament tal-familja għandhom jieħdu l-prewkazzjonijiet meħtieġa biex kemm jista' jkun ma jittieħdux minn xulxin. Permezz li l-persuna li jkun pożittiv ikun ikollu kamra ta' sodda għalih u anka fejn jista' jkun hemm anka jkun jista' juża kamra tal-banju għalih. Fejn mhuwiex possibbli, importanti li wara juża il-kamra tal-banju dak il-persuna li huwa pożittiv propju titnaddaf sew ħalli jekk innaqsu ċ-chances li jkun hemm trasmissjoni propju fil-familja.
U permezz ta' dan miżuri nkun nistgħu propju anke naqsu dawn in-numru sostanzjali ta' każijiet li qegħdin jittieħdu minn xulxin propju fil-familja fid-djar tagħhom stess. Anka importanti li meta persuna ikun pożittiv m'għandhomx ikunu qegħdin jieklu flimkien, imma jkunu qegħdin jieklu f'ħinijiet differenti jista' jkun li kell jiġi wkoll moddi lil persuna propju fil-kamra fejn ikun qiegħed joqgħdu. B'hekk dejjem innaqsu l-firxa ta' dan il-virus anka fuq il-postijiet fid-djar tan-nies stess. Posti ieħor ukoll li huwa inkwetanti huwa fuq il-post tax-xogħol fejn propju dil-ġimgħa kellna 40 persuna li kienu qegħdin relatati ma' clusters fuq il-postijiet tax-xogħol. Hawnhekk ukoll konna qegħdin nagħmlu enfasi matul dawn il-ġimgħat kollha kemm huwa importanti li fuq il-post tax-xogħol jittieħdu dawk il-miżuri biex aħna nkun nistgħu innaqsu l-firxa la darba jista' jkun hemm każ. La darba qegħdin f'dis sitwazzjoni fejn hemm numru ta' każijiet li qegħdin fil-komunità, iċ-chances li jista' jkollok persuna fuq il-post tax-xogħol qiegħed hemm u r-riskju huwa għoli. U allura li inti tista' tevita huwa li tieħu l-prekawzjoni fuq il-post tax-xogħol fosthom li inti jkollok jekk għandek uffiċċju desks li jkunu separati minn xulxin li anka jintlibsu l-maskri fuq il-post tax-xogħol huwa importanti għax dan tista' tevita ħafna mit-trasmissjoni u li fejn nistgħu l-employers ninkoraġġuhom biex ikun jistgħu jinkoraġġixxu n-nies ukoll li jistgħu jaħdmu mid-dar. Għaliex nafu li din taħdem meta inti għandek persuni kun qegħdin jaħdmu mid-dar fejn tista' u anke l-fatt li jkollok inqas nies fuq il-post tax-xogħol ukoll hemmhekk inti tista' tnaqqas ukoll it-trasmissjoni. Ukoll l-appell huwa li ġieli qegħdin naraw ukoll sitwazzjonijiet fejn ikollok l-impjegati tax-xogħol li jkunu qegħdin jagħmlu pereżempju jmorru ikla flimkien anke wara l-ħin tax-xogħol. Dan huwa kemm jista' jkun għandna nevitaw għaliex meta inti iżjed iddum ma' persuni u iżjed titħallat, speċjalment waqt li kell hemmhekk inti mhux qed tkun tuża l-maskri allura ħajkun hemm reperkussjonijiet fuq il-persuni li jaħdmu fl-istess post. Reperkussjonijiet fuq is-saħħa tal-persuni imma wkoll reperkussjonijiet fuq ix-xogħol għaliex kollok imbagħad nuqqas ta' produttività. U allura hekk jaqbel il kulħadd li jittieħdu l-miżuri fuq il-postijiet tax-xogħol. Qegħdin naraw ukoll gatherings fejn ikollok numri ta' nies jista' jkunu nies mill-istess familja, jew inkella jista' jkunu ħbieb li wkoll hemmhekk kellna 14 il-każ li kienu relatati ma' clusters ta' dawn it-tip ta' gatherings. Din naraw ukoll qegħdin nerġgħu nżidu fin-numru ta' każijiet li jkunu relatati ma' bars li propju hawnhekk aħna nfakkarkom li hemm diġà il-miżuri ta' mitigazzjoni fuq il-bars, però qegħdin naraw li hemmhekk ukoll kien hemm 11 il-każ li kien relatat ma' clusters dawn il-postijiet. Anka forsi smajtu wkoll fuq l-aħbarijiet li kellna diversi każijiet ukoll relatati ma' sports, propju kemm water polo kif ukoll football, li dawn l-implikazzjonijiet huma li propju anka ikun hemm nies li jkunu affettwati minħabba li dan ikun ħafna drabi huwa contact sport, jiġifieri inti jkollok kuntatt ma' persuna mal-oħra, allura hemm ċans li jkollok in-nies li jittieħdu propju in-numru ta' nies li jkollhom jitpoġġew f'kwarantina jkun tant totali li ħafna drabi dawn il-logħb ikollu jitħassar. Situazzjoni li qiegħda tiġri kemm Malta kif ukoll barra minn Malta u allura hemmhekk iridu jieħdu miżuri kollha meħtieġa fosthom li n-nies li jkunu f'close contact ikunlhom jitpoġġew ukoll f'kwarantina. U kellna wkoll 8 każijiet importati. Jekk inħarsu lejn it-total ta' każijiet attivi bħalma qegħdin naraw in-numru sa qabeż l-1000 persuna u dejjem dan qiegħed jiżdied anka permezz ta' li meta jkollok numru sostanzjali ta' każijiet li huma pożittivi jkun rifless fin-numru ta' każijiet attivi. Għawdex ukoll qed ikollna l-każijiet u issa bħalissa mill-total ta' każijiet attivi li għandna 18-il persuna minn li għandu l-lokalità tiegħu bħala Għawdex li huma każijiet li huma attivi. Nħarsu naqra lejn il-każijiet li kellna dan l-aħħar ġimgħa fir-rigward ta' l-etajiet u jekk humiex nisa jew inkella rġiel. Jekk inħarsu lejn l-età li aħna din intuha konsiderazzjoni importanti ħafna minħabba li nafu iżjed ma jkollok età avvanzata, iżjed għandek ċans li jkollok komplikazzjonijiet jekk jaqbdek il-COVID, qegħdin naraw li dik ix-xejra li konna qegħdin naraw li kellna shift lejn l-anzjani
Issa m'għadix daqshekk qiegħda tidher li x-xift lejn l-anzjani għaliex infakkarkom ukoll li dak ix-xift kien ġara kemm f'każijiet li kellna fil-komunità miktar u iktar fil-każijiet li kellna fid-djar tal-anzjani u qegħdin naraw li f'dan l-aħħar ġimgħa il-pik ta' każijiet kien l-iktar f'dik l-età bejn 25 u 34. Li hija riflessa ħafna wkoll propju fuq il-postijiet tax-xogħol u anke fil-familji. U jekk inqablu l-etajiet ta' dak li qegħdin naraw fix-xeħta ta' din il-ġimgħa propju meta tqablu max-xeħta tal-ġimgħat ta' qabel li konna qegħdin naraw issa bħalma qed ngħid ukoll l-istess qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-każijiet il-differenza kienet fl-etajiet bejn 25 to 34 fejn hemmhekk żdied sostanzjalment, u mbagħad qegħdin naraw bejn l-age group bejn 15 to propju 64 li żdiedu compared mal-ġimgħa ta' qabel. U propju l-average age issa tal-każijiet ġodda li kellna din l-aħħar ġimgħa reġa' niżel ftit ieħor hija ta' 38.4. Hija riflessjoni ċara ta' fejn ikunu qegħdin ikunu l-każijiet u għalhekk aħna nkun qed ninvestigaw il-każijiet li jkollna biex aħna propju nkun nistgħu naraw minn fejn setgħu ħaduha dawn biex hemmhekk aħna nkun nistgħu nieħdu iktar azzjoni imma anke wkoll biex naraw il-kuntatti tal-persuni. Mittilkom kellna pik ukoll ta' imwiet propju f'dik il-ġimgħa tal-21 ta' Settembru fejn propju kellna 11 il-każ f'dik il-ġimgħa, però dan l-aħħar ġimgħa issa rajna li kellna inqas imwiet propju kellna 4 imwiet. Għalina dawn huma kollha imwiet li rridu nevitawhom billi innaqsu kemm nistgħu ir-rata ta' trasmissjoni fil-komunità u permezz ta' protezzjoni tan-nies li huma iktar f'riskju. Propju, infatti, il-mortalità l-ikbar età li kienet qiegħda tiġi affettwata ta' każijiet ta' mwiet li kellna sa issa kien bejn 85 u 94 years. L-testjar tagħna baqa' għaddej biex aħna nkomplu nsaħħu, infatti qegħdin taraw li għandna l-kapaċità fil-laboratorju tagħna u anke qegħdin inħarsu wkoll ta' tip ta' testijiet oħra li nkun nistgħu wkoll nużaw li jtuna iktar riżultati iktar fast. L-iktar ħaġa importanti hija li nkunu għaqlin fejn nużaw dawn it-testijiet u fejn aħna naraw li aħna għandna każijiet li rridu nikkonfermawhom bħala humiex pożittivi jew le, speċjalment dawk li huma għandhom is-sintomi, il-gold standard test tagħna jibqa' dak li huwa tieħu nasopharyngeal swab li tagħmlu propju fil-laboratorju. U l-istess għawdex ukoll fil-ħab tagħna hemmhekk aħna qegħdin inkomplu blit-testjar tagħna ħalli nkomplu iktar nidentifikaw il-każijiet mill-ewwel. Infakkarkom li dal-virus nafu kif jittieħed, nafu li inti jkollok kuntatt ma' persuna li jkun qrib ta' persuna oħra u allura inti trid tevita li tkun qrib ma' persuni oħrajn. U għalhekk inti importanti li tagħmel practicing tal-physical distance minn persuna l-oħra li nafu hija li b'wieħed ieħor inti idealment toqgħod il-bogħod minn xulxin at least 2 meters. Inqas ma tkun qrib ta' persuni, inqas inti għandek ċans u inqas għandek riskju li tista' tittieħed minn dawk il-persuni. U nevitaw il-folol. Għanna liġi f'posta li ma jistax ikun hemm iktar minn 10 persuni flimkien, però xorta għadna qegħdin naraw il-folol. U dan huwa importanti li jiġi tackled għaliex din is-sitwazzjoni ħad kompli grava dawn in-numri li qed ikollna. Għalhekk nfakkarkom fil-liġijiet li qegħdin hemmhekk nafuhom u importanti li jiġu segwiti. Aħna l-events rajna li kienu sors ta' infezzjoni u għalhekk hemm il-kontrolli stretti permezz tal-leġiżlazzjoni fuqhom kif għandhom isiru, imma anke wkoll il-social distancing li għandu jsir f'postijiet li huma pubbliċi. Il-maskri l-evidenza qiegħda tkompli tiżdied ukoll anke skont kif ħarġet l-Aqda Dinjija tas-Saħħa fejn qed tappella għal iktar użu tal-maskri anka fil-komunità fejn inti għandek il-maskra li qed juża il-persuna qed jipproteġi lill-persuna l-oħra. Għaliex inti bil-maskra meta qed toħroġ id-droplets, inti titkellem, inti tieħu nnifs hemmhekk, meta ikollok il-maskra tkun qed taqbad dawk id-droplets li għandhom l-ikbar size, allura iktar għandek ċans li inti tkun tista' tiffiltra u tippreveni li tgħaddija propju lil ħaddieħor. Għalhekk għandna liġi wkoll ta' obbligazzjoni ta' użu tal-maskri f'postijiet ta' retail, trasport pubbliku, il-Gozo Ferry Terminal, International Airport tagħna, Sea Terminal u anke meta nkunu qegħdin nitlu f'postijiet li huma pubbliċi
propju hemmhekk irid jintużaw il-maski. Però rakkomandazzjoni tagħna hija li dawn għandhom jintużaw flimkien la darbanna, kullimkien la darbanna l-evidenza. Aħna bqajna għaddejn ukoll blit-testjar tagħna għall-Amber Countries, fejn hemmhekk qegħdin nitolbuhom li jġibu l-PCR test u dawk in-nies li ma jkollhomx test fuqhom, hemmhekk aħna wkoll nagħmlu random testing għal dawk in-nies u propju din il-ġimgħa għamilna 155 tests li propju minnhom sibna li kien hemm 8 li kienu pożittivi. Infatti jekk inħarsu minn fejn ġew dawn in-nies pożittivi kellna minn Spanja l-maġġor parti l-oħrajn kienu minn Franza u kellna xi ħadd miċ-Ċeka. U allura dawn kienu każijiet li qabadnihom u permezz ta' din l-inizjattiva ta' screening propju anke fl-airport sa issa qabadna 32 każ li huwa pożittiv. Fakkarkom il-mezzi ta' prevenzjoni li nafu bihom u li għandna fidejna u li nappella lil kulħadd li isegwi dawn il-miżuri ta' distanza fiżika, l-użu tal-maskra, l-iġene personali tal-idejn u sanitization u importanti ħafna li nipproteġu lin-nies li huma iktar friskju jekk huma ikollhom il-COVID jaqbduhom iktar komplikazzjonijiet. U jekk niżviluppaw is-sintomi l-infakarkom is-sintomi huma sintomi respiratorju ġeneralment ikollok jew dini jew sole jew uġieħ fil-grizmejn, huma anke wkoll qegħdin naraw sintomi wkoll gastrointestinali, jiġifieri d-dardir, remettarja u anke diarrea, u għadna qegħdin naraw dawk il-każijiet li jkollhom nuqqas ta' toma u nuqqas ta' xam. U dawn is-sintomi jkunu indikazzjoni li jew tkellem lit tabib tiegħek inkella ċempel il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nofrulkom ukoll it-test mill-ħabs tagħna. Fakkarkom ukoll fil-contact tracing application li propju l-COVID Alert Malta nerġa' nappellalkom biex aħna tkun tistgħu intom tiddownloadjaw din l-application ħalli jekk intom kontu qegħdin f'kuntatt ma' persuna li kien pożittiv, la darba dan il-każ pożittiv ikun qed idaħħal il-code li intu aħna fl-application u mbagħad joħroġ il-messaġġ lilek jekk inti kont qiegħed qrib ta' dan il-persuna. Fakkarkom li din hija konfidenzjali, ħadd ma ħajkun jaf min kien pożittiv u ħadd ma ħajkun jaf min kellu kuntatt miegħek. Allura hemmhekk nappellalkom biex tiddownloadjaw din l-app. Infatti, sa issa kellna 74,318 li propju iddownloadjaw din l-application li din tiġi 15.4% tal-population tagħna il fuq minn 13-il sena. U sa issa kellna 78 persuna li propju kien pożittiv u daħħal il-code u kellna numru ta' nies li kienu qegħdin iċemplulna fuq il-111 għaliex irċivew il-messaġġ li setgħu kienu f'kuntatt ma' persuna pożittiv u hemmhekk aħna rreferejnihom ukoll għat-testijiet. Nfakkarkom ukoll li kemm huwa importanti li jekk inti instabt pożittiv tiżola ruħek imma wkoll meta nċemplulkom u ntukom dan il-code importanti b'responsabilità li ddaħħal ukoll dan il-code fl-application biex hekk dawk li kienu kuntatt miegħek ikun jistgħu wkoll jieħdu ħsieb saħħithom. I'd like to pass a message in English. Welcome everyone to the COVID bulletin of today. We have done 2,882 tests, and from these we have found 122 cases. So the total number of cases is 4,282. We also had 36 recoveries, so the total number of recovered cases is 3,142. And so the total active cases is 1,095 cases. Over the past week, we had 4 deaths, so the total number of deaths is now up to 45. We appeal to you to continue to adhere to the measures that we have in place, which are based on social distancing, which is very important to maintain at least 2 meters from other people, and minimize as much as you can the contact with other people and avoid crowded places. Remember that hand hygiene, sanitization is very important to prevent the spread of this virus, and also the use of masks. We have areas where masks are obligatory, however, we recommend everyone to use the mask whenever you go out of your house so that you can continue to protect yourself and also protect each other. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Proskawċi, kif tħabbar mill-Prim Ministru f'pajjiżna qed naraw li jiżdied l-infurzar ta' restrizzjonijiet li diġà fis-seħħ.
billi jiżdiedu pulizija fit-toroq fost l-oħrajn. Tista' tispjega kif dan l-infurzar ħajibda jaħdem u x'miżuri oħra qed taħsbu li għandu jkun hemm fis-seħħ biex titnaqqas it-tixrid tal-virus fosthom anke fil-bars u attivitajiet. Grazzi. Tajb, ngħidu wkoll li anke bħalma tħabbar diġà aħna qegħdin naraw x'inhu l-miżuri li jkunu relevanti f'din is-sitwazzjoni li għandna bħalissa u matul dan il-weekend ukoll ikunu qegħdin jitħabbru x'ħajkunu dawn il-miżuri fid-dettall. Professor Gauci, Jessica Arena from the Times of Malta. Professor, in March, preferable to have a river rather than a tsunami, and said it was better to have 10 cases in 30 days rather than 300 cases in 3 days. In the recent days, we've seen that we've gone over 300 cases in 3 days. So by your own metric, are the restrictions that you've put into place to prevent the spread of COVID failing? Ija ovvja li qegħdin naraw numru ta' każijiet bħalma qegħdin naraw li qed ikoll nessa il-moving average li qed joqrob il-100 każ kuljum u allura għalhekk bħalma għedna wkoll qegħdin ukoll issa matul dal-weekend jitħabbru iktar miżuri ta' x'għandu jsir biex dejjem innaqsu il-numru ta' każijiet li qed ikollna. Prof. Gauci, żewġ mistoqsijiet. F'Marzu li għadha fil-bidu tal-pandemija, wara li bdew feġġu n-numri, kontu kontra vjaġġar bla bżonn. Issa li fetaħ l-ajruport f'Lulju, jisom anki l-frontieri tal-pajjiżi, għadkom kontra dan il-vjaġġar bla bżonn biex ngħidu hekk, u t-tieni waħda iktar mill-mistoqsija forsi appell qed teġġu nies jilbsu l-maskri, però ninnutaw ħafna nies illi ikollhom il-maskri taħt l-imnieħer li dan huwa kważi għal xejn biex ngħidu hekk. Forsi l-appell tiegħek anki speċjalment l-anzjani. Fuq l-vjaġġar bħalma konna qegħdin naraw ukoll li propju fetaħ l-vjaġġar, allura qed ikollna nies li jsifru kemm fuq ix-xogħol, però wkoll qed ikun hemm ukoll safar relatat ma' turiżmu kemm barra u kif ukoll ġej lejn Malta. Dan huwa suġġett li qed jiġi diskuss ħafna wkoll bejn il-pajjiżi Ewropej. Infatti aħna nipparteċipaw fil-Health Security Committee u anke fora oħra tal-Unjoni Ewropea fejn ukoll il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qegħdin iħarsu kif jistgħu propju anke dejjem jipproteġu lil xulxin li kull pajjiż ikun qiegħed jara kif jista' jikkontrolla s-sitwazzjoni fil-pajjiż tiegħu biex propju mbagħad meta inti jkollok nies li jmorru minn post tal-ieħor dejjem inti ikollok inqas riskju li persuna jittieħed. Però qegħdin naraw li propju bħalma qed jiġri f'Malta anke fil-pajjiżi l-oħra kollha Ewropej qegħdin naraw żieda sostanzjali tal-każijiet kullimkien. Infatti qegħdin naraw każijiet bħal Franza, Spanja li propju n-numru ta' każijiet dejjem qegħdin jitilgħu il fuq. U għalhekk hemm ħafna pajjiżi li wkoll qegħdin jieħdu miżuri tipo bħalma qegħdin anke nieħdu aħna fejn inti jkun hemm it-testjar jew persuna qabel ma jitlaq għall-vjaġġar tiegħu jew inkella x'inhu jkun dieħel f'dak il-pajjiż. U propju għalhekk aħna għandna dik il-liġi fejn inti tħares lejn il-pajjiżi li għandhom l-iktar riskju li huwa għoli fejn propju qiegħed isir it-test qabel jitlu hawn Malta. U bekk inti dejjem tkun qiegħed tnaqqas ir-riskju li jkollok trasmissjoni minn pajjiż għal ieħor. Fuq il-maskri semmejt punt importanti ħafna inti li vera tara li tintlibes il-maskra, però l-iktar ħaġa importanti hija li l-maskra tintlibes kif suppost. Jiġifieri inti trid tara li l-ewwel nett tuża maskra li hija tajba. Ġifieri l-maskra li tkun tajba hija li maskra li tkun tista' tiffitja mal-wiċċ tiegħek għax ġieli tara nies li sfortunatament il-maskra tkun kbira wisq għal wiċċhom u allura tibda taqalhom. Dik xi ħaġa li hija importanti ħafna li tara li fit tkun tajt mal-wiċċ. Importanti ħafna wkoll li ħafna maskri jibdew jaqgħu minn fuq l-imnieħer. Infatti maskri pereżempju bħalma din li bsajjina għandha l-biċċa ħadida fuq l-imnieħer li inti tista' tafasha x'intilbisha l-ewwel darba biex din tkun tista' żżomm u ma toqgħodx taqa'. Barra minn hekk ukoll importanti li naraw li l-maskra il-ħin kollu tkun qiegħda tagħti l-imnieħer il-ħalq u tkun qed tidħol propju anke taħt il-geddum biex inti hemmhekk tkun qed tagħti kemm imnieħrek u kif ukoll ħalqek mill-propju droplets li jkunu qegħdin joħorġu inti u titkellem u tkun qiegħed jieħu n-nifs. Ħaġa importanti ħafna wkoll hija li ma noqogħdux immissu l-maskra. Għaliex la darba inti toqgħod tmiss il-maskra ħin kollu qiegħed tikkontamina propju idejk u mbagħad tmiss postijiet oħra u terġa' tikkontamina lilek innifsek. Dawn huma affarijiet li jiġru. U dejjem nappellalkom ukoll li dejjem żommu maskra spare fuqkom.
Għaliex inċidenti jiġru, jien mhux l-ewwel darba naħseb anke waqt press conference ukoll li ġrat li jkollok inċident li titqattalek il-maskra, speċjalment is-surgical mask. Alla jkollok waħda spare, naddaft idejk u inti erġajt il-bist il-maskra l-oħra. Dawn huma punti li huma importanti ħafna li aħna nsegwhom għax jekk irridu li nieħdu l-benefiċċju massimu mill-użu tal-mask irridu mhux biss nużawhom imma nużawhom tajjeb. Sirna nafu li jintbatu xi emails lil ħafna tobba ġodda jew trainees li kienu għedin jaħdmu f'xi area speċjalizzata biex minn nhar it-tnejn jibdew jirrapportaw lil Public Health Department. Speċifikament, tista' tgħidli kemm il-tabib ġew redeployed u xejn dan l-iżvilupp dwar is-sitwazzjoni ta' personnel fil-ġlieda kontra l-COVID. Mela, bħalma qegħdin taraw in-numri huma li huma u allura biex aħna nkun nistgħu inkampaw u naħdmu dawn il-każijiet li aħna nfakkarkom li aħna bqajna dejjem bl-istrateġija li kull każ nkun nistgħu ninvestigaw u li nkellmu in-nies kollha li kienu kuntatti ma' dawk il-persuni. Għandek in-nies li huma tal-familja, imma mbagħad għandek nies oħrajn fuq il-postijiet oħra. Aħna ħsibna kollaborazzjoni ħafna wkoll mill-postijiet ta' xogħol fejn kellek HR departments li vera kollaboraw magħna u kienu huma wkoll proattivi li għenuna f'dan l-eżerċizzju. Però bin-numri li huma Idu niftakru it-tim tal-Public Health u li ju allura bil-fors biex aħna nkun nistgħu nofru dan il-xogħol tagħna li nkun nistgħu nibqgħu ninvestigaw il-każijiet propju kellna nġibu wkoll iktar tobba magħna u propju diġà għandna tobba li kienu qegħdin jaħdmu magħna dawn il-ġimgħat u aħna qegħdin nagħmluhom dawn fuq rotation ħalli jkollhom żmien perjodu magħna li wkoll qed ikun ta' benefiċċju għalihom għax jitalmu wkoll speċjalizzazzjoni wkoll kif naħdmu min-naħa ta' saħħa pubblika lil quddiem ukoll tkun utli għalihom u propju kif qed tajjeb inti wkoll aħna rajna li bħala rispons għal dan in-numru li żdied dal-aħħar ġimgħa propju minn nhar it-tnejn ħadd ikollna wkoll 8 tobba oħra magħna li propju ħajkunu qegħdin jgħinuna f'dan it-tim. Hi, Karl Safarda minn The Malt Independent. Għandi żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok. Inti qed li bħalissa l-leverage tan-nies li qegħdin jiġu infettati huma qed jiġi għall-iżgħar. Forsi tgħidilna jekk hemmx iktar nies li qegħdin jidħlu l-isptar ta' żgħira minħabba l-virus. U tieni mistoqsija dwar il-fatt li ċ-Chamber illum qal li hemm bżonn ta' restrizzjonijiet iktar. Fosthom semma żieda ta' riżorsi umani fil-contact tracing team. Għax jidher li mhux il-laħaq mad-domanda. Huwa veru li mhux il-laħaq mad-domanda hemm iktar bżonn ta' nies? Grazzi. Fuq il-numru ta' każijiet li qed jiġu infettati, bħalma qegħdin naraw numru ta' każijiet li qed ikunu pożittivi qegħdin jiżdiedu, ġifier numru ta' nies li qed jiġu affettwati qiegħed jiżdied. U dak qed ikun rifless fin-numri ta' każijiet pożittivi. Fakkarkom ukoll li aħna dejjem qegħdin inżidu n-numru ta' każijiet li nittestjaw kemm dawk li qegħdin jiġu għandna u anke aħna ninkoraġġixxu l-kull min ikun simptomatiku li propju jiġi għat-test. Meta nħarsu lejn in-numru ta' każijiet anke li għandna fl-isptarijiet, propju fl-isptarijiet bħalissa għandna bħalmar u rejtkom fil-bidu il-każijiet fl-ITU qegħdin għandna 6 każijiet fl-ITU u mbagħad għandna fl-Infectious Diseases Unit għandna 12 cases, St. Thomas għandna 19, Boffa għandna 14. Mbagħad għandna każijiet starijiet oħra. L-età tal-każijiet li għandna fl-ITU huwa taħt is-72 years, tajjeb, u fl-Infectious Diseases Unit għandna persuna l fuq minn 80 sena u l-11 l-oħra under 76 years. U fuq contact tracing ukoll jinsemmejt it-tobba. Dawk it-tobba ħajkunu qegħdin jgħinuna fil-case management, jiġifieri jinvestigaw dawk il-każ li huwa pożittiv. U mbagħad għandna l-contact tracing team li hemmhekk ukoll aħna ħriġna expression of interest biex ikun jistgħu nġibu iktar nies, għandna numru ta' nies li huma volontira wkoll jgħinuna u aħna wkoll ħankunu qegħdin inkomplu nsaħħu dan it-tim ukoll biex inkun nistgħu propju nlaħqu mad-domanda. Nixtieq nagħmel appell hawnhekk li meta aħna nkunu qegħdin nċemplulkom li jintom pozittivi biex hemmhekk nevalwaw il-qagħda klinika tagħkom, nixtieq nappella li sakemm aħna nkunu kellemniekom min-naħa ta' saħħa pubblika, nappellalkom biex tagħmlu naqra homework li tkunu qegħdin taħsbu fejn kontu dawn l-aħħar 14 ġurnata. U anke
fejn kontu jumejn ma qabel intom ħarġulkom is-sintomi. Ħalli aħna nkun nistgħu nidentifikaw min huma l-kuntatti. Ħalli x'inhu mbagħad aħna nċemplulkom in-naħa tagħna bħala case management u contact tracing, dal-homework li tkunu għamiltu intom ikun diġà lest biex tkun tistgħu tgħinuna iktar li x-xogħol tagħna ħatgħinuna fih biex intom tkunu diġà identifikajtu wkoll dawn in-nies. U tajjeb ukoll li intom tkunu diġà għamiltu kuntatt magħhom jekk huma ħbib tagħkom jew kellha komplement tal-familja biex nafżawhom li la darba kienu kuntatt magħkom importanti li dawn mill-ewwel jitlu f'kwarantina. Għal Television Malta. Forsi tispjegalna ftit dwar l-immunità. Persuna li jkun qabdu l-virus ikun immun u meta din taraw il-genetic codes mill-swab test. Hemm tipi differenti tal-virus? Mela, din mistoqsija importanti ħafna li qegħdin naraw propju dal-virus u dejjem nitgħalmu fuqu. Dan il-virus huwa coronavirus, jiġifieri minn esperjenzi li għandna ta' coronaviruses oħrajn, l-immunità ta' meta inti jkollok dan il-virus bis-soltu ma ddumx ħafna. Infatti Malta kif ukoll pajjiżi oħra saru testjar ta' x'kienu l-livelli tal-antibodies li kienu qegħdin fil-popolazzjoni. U meta għamilna dan it-test sibna li kien hemm minoranza żgħira ħafna tal-popolazzjoni li kellhom dawn l-antibodies. Però nafu wkoll minn studji barra li inti wkoll barra l-immunità li tuk l-antibodies għandek ukoll dak li jgħidulu it-T-cell memory, ġifieri iċ-ċelluli tal-ġisem tagħna, ċelluli l-bojot, jibqgħu jiftakru li ltaqgħu ma' dan il-virus u allura hemmhekk kunu jistgħu jibnu dik l-immunità li għandna. Li nafu però hija kemm ħaddum din l-immunità naturali ma nafux eżatt kemm iddum. Hemm xi studji dan l-aħħar li kienu qed jgħidu l taf iddum 4 xhur, però dan mhuwiex fiċ-ċertezza. U allura hemmhekk aħna wieħed ikun qed iħares ukoll lejn it-tilqim. Infatti it-tilqim ikun qed juża wkoll metodi differenti kif inti tkun qiegħed propju issaħħaħ iktar dik l-immunità li tik it-tilqima permezz ta' affarijiet oħra li jkunu qegħdin tintużaw fit-tilqim biex inti la darba ħadd it-tilqim tik iktar protezzjoni milli propju ittik ukoll meta inti tkun iltqajt ma' dan il-virus. U allura ġieli ssib nies jgħidu hekk mela aħjar jien nieħu l-marda ħalli jien ikolli l-protezzjoni. Din ma taħdimx dan il-virus għaliex hemmhekk għandek riskju kbir li jekk tieħu l-marda ħajkollok il-komplikazzjonijiet kollha li jista' jtik dan il-virus. Barra minn hekk ukoll mill-ftit esperjenzi li għandna naraw li l-immunità mhux se tkun daqshekk qawwija, immunità naturali u mhux se ddum ħafna żmien. Allura l-aħjar hija li aħna nevitaw li qabadna dal-virus u la darba mbagħad ikollna il-vaccine u kun nistgħu nieħdu dan il-vaccine. Aħna naf li fil-privat diġà saru xi testjar ukoll ta' ftit ukoll minn dawn il-viruses u ħarġu wkoll xi tip ta' genetic type ta' coronavirus, però is-samples ikunu żgħar allura jkun għadu kmieni biex inti wkoll kun tista' tevalwa. Aħna wkoll qegħdin inħarsu li wkoll nagħmlu dan it-tip ta' genetic testing ukoll fuq il-samples tagħna ħalli nkunu nafu li huwa t-tipi ta' viruses li qed ikunu qegħdin jiċċirkulaw. Kristi Mama minnet, jekk ma importax ittina ir-rata ta' trasmissjoni u koll il-każi attivi tal-immigranti u il-kom ħafna semmu fuq il-mask li taħseb li minnaħa tiegħek wasal iż-żmien li jkun obbligatorji jintużaw fuq il-post tax-xogħol? Fuq ir-rata ta' trasmissjoni fil-komunità, dak li ngħidulu l-R factor, aħna qegħdin naraw li dawn l-aħħar ġranet kien qiegħed jilgħab bejn 1.5 u 2. U sa jisa għatma kien għadha l-aħħar ġranet għatma qabel 6 u allura hemmhekk tibda tara li hija ovvja li qed ikollna rata ta' trasmissjoni fil-komunità tagħna. Però iktar importanti huwa il-growth rate, jiġifieri meta tibda tara li l-moving average dejjem qiegħed jiżdied, dak qed jagħti indikazzjoni li inti għandek iktar trasmissjoni fil-komunità. Fuq il-maski semmejna l-importanza tagħhom, semmejna kemm dawn jistgħu jkunu utli biex inti tkun tista' tippreveni propju il-firxa ta' dan il-virus. U dan ħareġ ukoll minn studji li anke ħarġet l-Aqda Dinja tas-Saħħa. Gallia.newsbook.com.mt Nhar il-ħadd li għadda l-Prim Ministru indirizza attività tal-massa f'Ħalbalzan. L-attivitajiet tal-massa għadhom permessi jew le. Skont l-aħħar avviż legali li għamilt referenza għalih illum, ma jistgħux jinġemgħu gruppi ta' aktar minn 10 persuni fi spazji pubbliċi. Dan għadu jgħod.
Jekk għadu jott, x'għamlet is-sovrintendenza ġala darba ma kien hemm aktar minn 10 persuni f'din l-attività. Ma taħsibx li l-attivitajiet bħal dawn b'xi ksur tal-avviż legali naturalment jekk dan għadu fis-seħħ jagħti messaġġ ħażin iktar u iktar meta indirizzati minn persuni pubbliċi? Mela ma nidħol f'attivitajiet speċifiċi għax kollna diversi attivitajiet, kemm infakkarkom ukoll propju lejn xtejt il-leġiżlazzjoni dwar events. Meta inti għandek events li jsiru ġewwa ma jistgħux ikollhom iktar minn 100 persuna, events li jsiru barra ma jistax ikollhom iktar minn 300 persuna. Importanti wkoll li l-events ma jistgħux ikunu b'nies bil-wifqa, ġifier nies iridu jkunu bil-qiegħda, u meta tħares lejn il-gruppi ta' 10, dawn il-grupp ta' 10 ma jistax ikun iktar minnhom sakemm inti mbagħad ikollok 2 metri il-bogħod minn grupp ta' 10 oħra. Dawn huma regoli li qegħdin fil-post li huma l-liġijiet li qegħdin fil-post meta inti jkollok attivitajiet li jkunu organizzati. U anke meta inti għandek event li tkun qiegħda ssir ġewwa, importanti wkoll li tkun qed tħares lejn l-erja li għandu dan il-post. Għaliex importanti li ma jkunx hemm iktar nies minn 1 person per 4 meters squared li jkunu qegħdin jitlu f'dan il-post. Però dejjem ikun kbir kemm ikun kbir il-post ma jistax qatt jeċċedi il-100 persuna meta jkun qiegħed ġewwa u barra 300 persuna. Dawk kienu l-mistoqsijiet min-naħa tal-ġurnalisti. Nixtieq nirringrazzja lilkom ġurnalisti tal-mistoqsijiet tagħkom, lill-pubbliku nappellalkom ħafna biex issegwu dawn il-miżuri li għandna diġà qegħdin fil-post. U nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Public Health COVID Team li qed jaħdem ħafna biex tlaħħaq ma' dawn in-numru ta' każijiet li qegħdin ikollna mhijiex xi ħaġa faċli biex aħna nkun nistgħu nibqgħu noħorġu l-linji gwida u l-standards li qegħdin nagħmlu hija wkoll xi ħaġa li hija xogħol tedjanti ħafna u minn hawn ukoll nixtieq nirringrazzja lil healthcare workers kollha li propju qegħdin jieħdu ħsieb dawn il-pazjenti li huma pożittivi bil-COVID. Nisilmilkom.